Fl-aħħar 4 snin, aktar minn 4,600 ruħ talbu lill-Fondazzjoni għall-lob responsabbli biex ma jitħallewx jidħlu fi ħwienet tal-lob. Din hija forma oħra ta' għajnuna sabiex tgħin lill-persuni maħkuma mill-vizzju tal-lob sabiex jelbu t-tentazzjonijiet tagħhom. Ma' One News, Dorjan Attart li tmexxi l-call center tal-Fondazzjoni spjegatilna kif individwu jista' jagħżel li jbiegħat lilu nnifsu minn dan il-vizzju għal perjodi differenti. Dawn it-tip ta' formuli nipproċessawhom ukoll u dan ifisser li persuna tiddeċiedi li ma tidħolx iktar ġo kazinos jew inkella ħwienet tal-lob oħra li jkunu liċenzjati mill-Malta Gaming Authority. Issa, il-persuni jistgħu jiddeċiedu li jagħmlu self-bearing forms għal 6 xhur, għal sena jew inkella għal perjodu indefinit. L-aktar għażla popolari ma' dawn il-persuni hija dik illi jeskludu lilhom infushom għal sena bl-ogħla ammont ta' applikazzjonijiet intlaqgħu matul is-sena li għaddiet. Apparti minn hekk, ġie reġistrat għadd konsiderevoli ta' individwi illi jażlu li għal perjodu ta' 6 xhur jeskludu lilhom infushom milli jlabu l-flus fi ħwienet u stabbilimenti tal-logħob. Bl-ogħla rata ġiet irreġistrata lura fl-2017. Minkejja li hemm il-possibilità li persuna teskludi lilha nfisha għal omora, kien hemm biss 5 li għamlu dan. Din mhijiex l-unika forma ta' għajnuna li persuna tista' ssib mill-fondazzjoni. F'Jannar li għadda twaqqaf servizz l-24 siegħa kuljum fejn persuna maħkuma mill-vizzju tal-lob jew qrabata jistgħu jingħataw l-għajnuna. Is-Sinjura Attart spjegat kif permezz tal-helpline 1777 persuna mirkuba mill-vizzju tal-lob tista' titkellem mod konfidenzjali u tingħata għajnuna professjonali. Il-helpline beda jkun miftuħ 24 siegħa kuljum. U hemmhekk ħankunu qegħdin nirċievu telefonati mill-persuni li qegħdin ibatu mill-problema tal-lob u kif ukoll mill-familjari ta' dawn il-persuni li qegħdin ibatu mill-vizzju tal-lob. Permezz tal-helpline aħna ħankunu qegħdin hemmhekk sabiex nisimgħuhom u nifhmu d-diffikultà kbira li huma jkunu għaddejjin minnha u anki niggwidawhom sabiex ifittxu iktar għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.